nixtieq ilkom fejqan ta' malajl u minn qalbi qed ngħidilkom, però tridu tagħmlu kuraġġ. Tridu anka tajt ħanoqgħod fis-sodda jew hekk naf li mhux faċli taf. Dawk l-erba' kimos li ħadd naf li mhux faċli. Però il-kuraġġ kollox. Dan huwa l-messaġġ pożittiv ta' Jane Camilleri, anzjana ta' 68 sena li rnexxilha teleb il-marda tal-kanċer. F'April tas-sena li għaddiet, Jane b'xokk kbir skoprit li għandha kanċer fl-utru. Tajt li x-xewqa li tibqa' tgħix żammit għaddejja. X'kienu dawk l-aspetti, l-elementi li kienu jagħmlu lek kuraġġ tgħid tal-inqas? Jiena, il-ħajja li rrid ngħix. Xtani kuraġġ l-erba' nepotiet li għandi. Dawk it-teżori tiegħi. Iżda Jane rat id-dawl fl-aħħar ta' mina mudlama u rnexxilha tfiq. Dik kien alla qalli li għandek il-kanser bkejt, meta qalt li Jane inti recovered. Qalt li kif jista' jkun? Qalt li iva, qalt lax mal-operazzjoni neħħejnilek kollox. Ma kellek xi kien bidu. U mill-ewwel qalli li kien bidu u bkejt, bkejt u bkejt. Il-mara appellat biex in-nisa jibqgħu jagħmlu smear test anke wara li jgħalqu 60 sena. Al kontrarju ta' kif hi kienet ingħatat parir li tagħmel. Jane tappella l-aktar informazzjoni u kuxjenza dwar il-kanċer tal-utru. Ma tantx inħoss li hawn awareness, ma tantx hawn tarif fuq l-utru. Jien hekk inħossni. Fuq il-breast cancer, ċfuf, u awareness u x'naf jien, nixtieq ikun hawn xi ħadd jgħinni biex inqajjem din il-kuxjenza.